Studenti tal-liċew fil-Ħamrun flimkien mal-allima tagħhom f'ġest nobbli bnew tinda li tixbaħ id-djar li fihom jgħixu nies foqra fl-Afrika. L-inizjattiva saret f'kollaborazzjoni ma' Missio Malta, entità non-governattiva li tgħin lil nies li jgħixu f'villaġġi inqas żviluppati. L-attività ta' tnejn fil-liċew saret biex it-tfal ikunu jistgħu jempatizzaw ma' min għandu inqas xorti minnhom billi jieħdu idea tal-mod kif jgħixu. Jiena u fisem sħabi u fisem it-teachers għamilna d-dal palma jiexu fija l-Afrika u għamilna donazzjoni biħejna l-kejkiet u ġbarna donazzjoni zaħira għal-jom. Kienet ġimma mimlija zeba u tiġbis, pero huwa proġett li kien qalbi ħafna, l-ideja hija li naħsbu f'minu iktar fil-bżonn minna. Net News tkellem ma' Nancy Camilleri, il-koordinatur ta' tfal mal-Missio, fejn stqarret li dan il-ġeżżajr imma nobbli jista' jfisser ħafna għal dawn it-tfal fil-bżonn. Iqaltilna li tittama li tfal tal-liċew ikunu eżempju għal poplu Malti sabiex jgħin lil poplu tal-Afrika. Ovvjament meta nara dal-entużjażmu aħna tal-Missio nimtlew b'ħafna kuraġġ biex inkomplu naħdmu. U nħallu flimkien ma' dazza zaħixtu jħallu sinjal li jista' jkollna dinja aħjar u x'vera. Dan biex għamilnieh għall-bandera tagħhom u l-kolur tagħhom, il-bandera tagħhom biex kif il-villaġġ tagħhom u għamilnieh il-kareta biex ngħinuhom il-nies li hemm fil-bżonn. Is-sur Mas tal-liċew George Gallia flimkien ma' tfal u l-allima responsabbli minn din it-tinda tkellmu ma' Net News fejn stqarru li bħala skola huma kburin b'dan il-proġett. Din hija l-ġimgħa tal-missjoni, aħna naħseb we're very lucky li għandna dak kollu li neħtieġu, però rridu niftakru speċjalment aħna bħala edukaturi nedukaw lill-istudenti tagħna li mhux kulħadd hu daqshekk ix-xortjat. Allura b'din l-inizjattiva hija xi ħaġa proġett żgħir biex niftakru f'dawk li huma għandhom iżjed bżonnijiet minnha. Bħala skola xtaqna li nikkontribwixxu għal dan l-għan ferm nobli biex ngħinu lil-nies tal-missjoni. L-għaqda non-governattiva Missio se tkun qed ittella maratona bl-isem Hope Missio Fest sabiex tiġbor il-fondi għan-nies fil-bżonn fl-Afrika nhar is-Sibt 11 ta' Marzu mill-11 ta' filgħodu sal-11 ta' filgħaxija. Net Television se jkun ukoll qed ixandar din il-maratona.